Super Tuesday kompla jagħmel l-affarijiet ċari. Hemm ċans kbir li t-taqtija għal White House tkun bejn Donald Trump u Hillary Clinton. Fjum fejn ivvutaw 11 stat, Hillary Clinton mill-Kamp Demokratiku rebħet 7 stati u l-istess Donald Trump li spiċċa fuq quddiem bl-istess ammont fil-ġirja fost ir-Repubblikani. Bernie Sanders rebaħ 4 stati għad-Demokratiċi u Ted Cruz dak li hu meqjus bħala r-rivali ewlieni ta' Trump għar-Repubblikani rebaħ 3 stati. Hawn Rubio rebaħ stat wieħed biss. Għalkemm baqa' elezzjonijiet primarji xi jsiru l-kandidati diġà bdew jimmiraw kliemhom lejn dawk mill-partit ieħor. Trump m'għadamx mammira lejn Clinton. I'm going to go after one person, that's Hillary Clinton, on the assumption she's allowed to run, which is a big assumption. I don't know that she's going to be allowed to run. Our party is expanding, and all you have to do is take a look at the primary states where I've won, and just look where we've gone from X number to a much larger number. That hasn't happened to the Republican Party in many, many decades. Klim Hillary Clinton kien mod ieħor għalkemm xi battuta lejn Trump ma naqsitx, però d-diskors tagħha iżjed iħares lejn il-bżonn li l-Istati Uniti tkun iżjed fuq quddiem fejn għandu x'jaqsam drittijiet ċivili. We have to defend all our rights, workers' rights and women's rights, civil rights and voting rights, LGBT rights and rights for people with disabilities. Intant rapporti qed jgħidu li r-riżultat nissel iktar insigurtà fost ir-Repubblikani. Xi ftit għadhom jittamaw li Trump jinqala mit-tiġrija u l-aħħar ċans jaf ikun fil-15 ta' Marzu fejn hemm se jsiru votazzjonijiet fi stati Amerikani oħra.